L-avukat Paolo Borch Olivier fissem il-Partit Nazzjonalista għamel żball fl-appell tal-aħħar deċiżjoni tal-qorti brabta mal-kawża tas-siġġijiet fil-Parlament. Dan għaliex fir-rikors ta' dak li jissejjaħ appell inċidentali, Borch Olivier irrifera għal data ħażina. Bekk, teknikament, l-appell tal-Partit Nazzjonalista huwa għal kawża illi ma teżistix. Quddiem il-Qorti Kostituzzjonali, Borch Olivier talab li tingħata deċiżjoni biex jikkorreġi id-data. Jekk il-qorti ma taqbilx, l-appell ma jkunx validu. Dan huwa l-istess appell il-Partit Nazzjonalista għamel wara li attakka lill Partit Laburista u l-Gvern meta iddikjaraw li se jappellaw f'Mejju li għadda. Li skont Simon Busuttil sar biex jittawwal iż-żmien. Il-Partit Nazzjonalista ma qabilx mal-mod kif il-qorti ddeċidiet dwar Għawdex fit-tieni sentenza tagħha u għalhekk qed isostnu li d-deċiżjoni għandha tkun preċiżament bħal dik tal-ewwel sentenza. Anke jekk dawn iż-żewġ sentenzi taw żewġ siġġijiet iktar lill-Partit Nazzjonalista. L-appell hemm jidhru fih f'isem il-Partit Nazzjonalista l-kap Simon Busuttil, is-Segretarju Ġenerali Rosette Take u l-President tal-Eżekuttiv Ann Fenech u deputati Claudette Buttigieg u Frederick Azzopardi. Deċiżjoni dwar il-korrezzjoni fid-data tal-appell u trattazzjoni tal-appell tal-Kummissjoni Elettorali se jsiru fis-26 ta' Settembru li ġej.